Tnediet ir-raba' edizzjoni tal-Fond Nazzjonali tal-Komunità STEM għal din is-sena. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mis-Segretarju Parlamentari responsabbli mir-riċerka u l-innovazzjoni Kita Tsoppardi-Tanti. Dan il-fond li huwa mmexxi miċ-Ċentru Interattiv tax-Xjenza Esplora f'isem Xjenza Malta għandu lan li jispira u jappoġġja proġetti fil-komunità li jiffukaw fuq ix-xjenza, t-teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika. Il-fond iħeġġeġ lill-iskejjel, kunsilli lokali, mużewijiet, NGOs u gruppi oħra fil-komunità biex japplikaw. Dawn l-entitajiet huma mistiedna jaħdmu ma' professjonist fuq STEM sabiex joħolqu proġetti li jkunu kemm innovattivi fil-qasam xjentifiku, kif ukoll ta' benefiċċju tanġibbli u sostenibbli għal komunitajiet tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari Kita Tsoppardi-Tanti stqar li l-Gvern impenjat li jkompli jinvesti u jibni s-setturi tar-riċerka u l-innovazzjoni. Permezz ta' din l-iskema għal-istem, il-Gvern jgħid saħansitra iżid il-fondi allokati bit-tletwija kif dan għaliex nemmu f'suġġetti tax-xjenza, teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika u rridu nwaslhom fil-qajdu tal-komunitajiet tagħna. Il-Kap Eżekuttiv ta' Xjenza Malta Silvio Xerri spjega li ċ-Ċentru Interattiv tal-Esplora iħajjar studenti biex jieħdu suġġetti relatati ma' xjenza. L-idea hija li nippreżentaw ix-xjenza b'mod sempliċi, fil-fatt hawnhekk nagħmlu ħafna temi xjentifiċi u attivitajiet li għandhom x'jaqsmu għax-xjenza biex nippreżentaw ix-xjenza b'mod li titwassal lil kulħadd b'mod sempliċi, mhumiex suġġetti diffiċli u dak huwa lan tal-Esplora. U din is-sena ħanerġu għar-raba' sena inħabbru dan il-proġett fejn morru fil-komunitajiet ħalli inħajru gruppi ta' studenti jipparteċipaw flimkien biex joħolqu proġett relatat ma' xjenza. Is-suġġetti STEM mhux biss għandhom ir-rwol edukattiv jew akademiku, iżda huma kruċjali għall-ekonomija tal-futur tagħna, ekonomija li tkun sostenibbli, diġitali u mibnija fuq ħiliet ta' kwalità. Fl-edizzjoni tas-sena l-oħra tqassmu 24,000 euro fondi u ġew appoġġjati firxa ta' proġetti li raw kollaborazzjoni bejn istituzzjonijiet fil-komunità u professjonisti STEM. L-applikazzjonijiet tal-edizzjoni ta' din is-sena tal-Fond Nazzjonali tal-Komunità STEM huma miftuħa sa 23 ta' Mejju.